Kellu jkun jum tal-iskola kemm xejn avventurus kif studenti taħt l-età ta' 11 sena minn diversi skejjel raw il-ftuħ tal-ġnien sigriet tal-President fil-Palazz ta' San Anton. Din se tkun it-tielet edizzjoni tal-ġnien sigriet li twilet minn ħolma tal-Fondazzjoni tal-President għal ħarsien tas-soċjetà. Dan kollu biex tfal xkejknin ikollhom iċ-ċans jintegraw u jibnu karattru b'saħħtu. Stajt ħoss il-paċi u lena intu diħel fil-ġnien tal-Palazz ta' San Anton u tara gruppi ta' tfal jisimgħu bil-ħerqa dwar is-sigriti ġodda li fetħulhom bibien ġodda għall-informazzjoni. Dan għaliex il-Fondazzjoni taħt il-patriċinju tal-President Marie Louise Coleiro Preca ħasbet għal mezzi iktar interessanti ta' kif it-tfal Maltin se jħarsu lilhom infushom. Rappreżentanti minn WasteServe, S-Cubed, l-MSPCA u dar kellna l-saħtek kollha taw taħriġ lill-istudenti dwar il-qasam rispettiv tagħhom. Minn esperimenti dwar kimika għal kif jirriċiklaw u għal kif jieħdu ssib xi pett ġdid id-dar. Iżda l-attrazzjoni li laqtithom niżjed kienet diskussjoni mal-awtur rinomat Charles Assa li flimkien mal-President Marie Louise Coleiro Preca ħeġġiġhom dwar l-importanza tal-qari u l-istejjer. Għallhom kif wieħed jista' jsir kittieb bħalu, karriera li jidher li hija l-ħolma ta' ħafna minn dawn it-tfal. Il-bib maġiku tal-ġnien sigriet se jingħalaq fit-23 ta' Ġunju li ġej, iżda l-esperjenzi, l-informazzjoni u l-avventuri se jibqgħu hemm naqxa f'ħafna qlub xkejknin.